Għal xahar ieħor ir-rata tal-inflazzjoni f'Malta naqset, dan ġie kkonfermat minn ċifri tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Dan hekk kif fix-xahar ta' Mejju ir-rata ta' inflazzjoni kienet ta' 2.3%. Ir-rata inflazzjoni f'Malta inqas mill-medja l-pajjiż tal-Unjoni Ewropea li ta' 2.6%. Minn dawn iċ-ċifri tal-Eurostat joħroġ ukoll kif ir-rata inflazzjoni f'pajjiżna naqset sew minn Jannar li għadda. Ix-xahar qabel daħlet fis-seħħ l-inizjattiva Stabilità. Dan hekk kif f'Jannar li għadda ir-rata inflazzjoni kienet ta' 3.7%. B'dan ifisser li f'temp ta' 4 xhur l-inflazzjoni niżlet b'1.4%. L-inizjattiva Stabilità daħlet fis-seħħ fil-bidu ta' frar li għadda hekk kif sar it-tielet patt soċjali bel-Gvern, l-importaturi u l-bejja tal-merċa. Dan wassal biex il-prezz ta' aktar minn 450 prodott minn 15 il-kategorija ta' ikel essenzjali naqsu bi 15% u se jibqu stabbli sa mill-inqas il-budget li ġej. L-effettività ta' din l-inizjattiva tidher ukoll meta tqabbel ir-rata x-xahar li għadda ma l-istess xahar is-sena l-oħra. Dan hekk kif sena ilu ir-rata inflazzjoni kienet ta' 6.3% waqt li issa niżlet għal 2.3%, tnaqqis ta' 4%. Dan it-tnaqqis qawwi fl-inflazzjoni seħħ ukoll hekk kif il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela żamm fost l-oħrajn il-prezzijiet tal-enerġija u l-fuel stabbli u molowx kemm għall-familji kif ukoll għan-negozji. Dan bil-maqlub ta' qatt ta' pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea fejn fl-aħħar sentej il-piżijiet fuq il-popli tagħhom splodew b'riżultat tal-gwerra fl-Ukrajna.